Matthew Brinkat ħarruh meta arrestawh il-pulizija. Il-kokaina spiċċajt għamilt reat għax ma kienx għadbaqa li flus. Kienu ġew il-pulizija jiġbruni u niftakar dik il-ġurnata meta ġew il-pulizija jiġbruni naħseb qatt ma ħassejtni mistrieħ daqs dakinhar għax qed fl-aħħar spiċċa kollox nista' nibda mill-ġdid dak il-gideb li kont qed ngħid li nnifsi dik id-dinja ta' gideb li bdejt daqshekk sfaxxat fix-xejjed. Mistieden fuq NetAM Matthew rrakkonta kif kellu 17-il sena meta mess l-ewwel darba ma' droga u rrakkonta kif beda bil-marijuana iżda wara ftit din ma baqgħetx tissodisfah u qaleb fuq party drugs. 7 snin wara dawn ukoll ma baqgħux biżżejjed u waqqaf kull abbuż għal madwar sena. Iżda wara sena Matthew reġa' beda jfittex u din id-darba dar fuq l-eroina u eventwalment il-kokaina. Waqt il-breakfast show ta' Net TV, Matthew tkellem dwar kif tul dawn is-snin kemm il-darba kellu overdose, iżda dawn l-episodji qatt ma waqfuh milli jerġa' jabbuża. 6 xhur wara li Matthew beda juża l-kokaina u ġie arrestat u kien hawn li ħass li seta' jibda ħajja ġdida. Matthew sqar ukoll li kien meta neża s-supervja tiegħu li seta' verament jagħmel dan il-pass. Ħafna midrabi il-pride ma tħallinix nammettu ma' nfusna ċertu affarijiet. Meta spiċċajt il-ħabs ġo ċella ta' 10 minn soħra ġo ċella waħda b'tojlit ġo kantoniera minn qattiela dealers u minn kien blues u bħali. Mek marret li pride, tara kemm kont ngħid li minix bħal dak il-ġanki ta' triq, apparentament minn xejn differenti. Mekka li waħda mill-realizations ngħidilhom jien fej isma' fl-aħħar mill-aħħar aħna vera kollha l-istess. Fil-ħabs Matthew beda jikteb. U beda jikteb il-poeżiji sa minn meta beda l-programm u tul iż-żmien kollu tiegħu fil-ħabs. Il-kitba għalija hija xi ħaġa fej nista' nifhem iktar lil innifsi. Ittini xi ħaġa lura hemm dialogu qisu. Apparti li nesprimi dak li jkun għaddej ġo fija bħala release. Ma nżomx kollox ġewwa. Bil-ktib tiegħu Matthew jixtieq li jispira lil ħaddieħor li għaddej minn żminijiet jibsa sabiex jipprova juża l-kitba biex jesprimi ruħu u jitgħallem jara fiktar lilu nnifsu. Matthew Brinkat se jkun qed imexxi workshop fis-16 ta' frar li ġej sabiex iqajjem aktar għarfien dwar id-droga u l-ħakma ta' dan il-vizzju. Aktar informazzjoni dwar dan tista' tinstab fuq is-sit matthewbrinkat.com jew fuq il-paġna ta' Facebook ta' Matthew Brinkat.